Nirin kbar il-ġimgħa flaxija ħakmu impjant privat li jirriċikla l-plastik f'Ħalfar. In-nar żviluppa f'daħna mdaqsa sewda li ksit il-lokalitajiet tal-madwar f'Tebqatajn. B'xorti tajba ħadd ma weġġa. Ma' TVM News id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colejro istqar li l-pumpiera ntalbu jassistu għal ħabta ta' 9:15 ta' filgħaxija. Fuq il-post intbagħtu 80 pumpier. Il-fabrika nifisha taħżen materjal ta' plastik sinjam u kartun illi bih n-nar jimxi ħafna. Ovvjament u għalhekk dejna naraw dak it-ħaħen kbar ma' Malta kollha. Is-Sur Colejro stqar li n-nar inġib taħt kontroll għal kollox għal ħabta ta' 3 ta' dalgħodu. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili ssiltu man-nar f'temperaturi għoljin. L-ewwel fażi kienet li tajnih ammont ta' ilma u foam biex ikkontenejnieh, mbagħad neħħejna aktar materjal biex żgur ma jinferix. Irrid ngħid li n-nar nixxielu jaqbes il-barriera u daħal anke fit-tieni fabbrika, però rnexxina nwaqfu hemmhekk ukoll. F'Ħalfar is-sibt filgħodu kien hemm preżenza ta' pumpiera. Is-Sur Colejro spjega li wara li tfew in-nar, il-pumpiera bdew iqallbu l-materjal biex joqogħdulu wassa li ma jerġax jaqbad. Ma neskludix li fil-jiem jew il-ġimgħat li ġejjin ikollna nerġgħu nibagħtu xi fire engineer tnejn fuq il-post. Għaliex il-materjal minnu nnifsu l-plastik iżomm sħanat tremendi. Fl-operazzjoni ntużaw 20 vettura ta' tifi tan-nar u ma' 900,000 litru tilma. Assistew lil Protezzjoni Ċivili fost l-oħrajn qatt ta' NGOs u d-Dipartiment tas-Saħħa. L-aħħar sigħat kienu partikolarment impenjattivi għall Protezzjoni Ċivili. Il-ġimgħa wkoll il-pumpiera ssiltu ma' nirien kbar li nfirxu feliqi. Fl-imtaħleb innaxxaru l-fawwara u tfew batterija ta' karozza elettrika li qabdet fl-imrieħel.